La qegħdin nitkellmu fuq San Pawl. Ħanajdilkom sewwa sew x'qalu dwaru il-Maltin ta' dak iż-żmien. Kebbes qabbad il-ħuġġieġa ħannixfuhom fi ftit ħin. Kellhom xorti anzi ħelsu għal ftit ma spiċċawx marqin. Kebbes qabbad ġib il-ħatab! Ejwa ħaffef Pawl ġib dawk iż-żguk! Kos, kemm aħna nista' zokkor, ara x'laqa qed nagħtuk, Kull kemm tifla ħud il-ġbejna, ara ħobża kif leflifa. X'waħda din ara mittendi, ħaq l-allat jidbidu lifa. Da xi jkun, bil-fors xi ħabsi, xi filjak, brikkun, qattil, għandu żgur is-saħta fuqu, iskott. Daqt taraħ jidbil. Ħareslaw. Inżgur gidmitu, kif ma ġralu l-ebda gwaj. Daw xi praspar. Għaddit sija ħaqqa s-saħta għadu ħaj. X'nu jgħid? Qed nisma' sewwa. Qal min qal ma jeżistix. Qal Nettuno, qal Ġunona. Għajdlu biex ma jiddaħħaqnix. Lanqas Ġove, Bakku Djana. Għaf li daġej b'xi bawxata. Don moħħu xejmu f'postu. Għandu x-xokk tal-maltempata. Għant kwiet, għallini nisma. Smajtu xqal? Oġbitni di. Jekk inħadnu twemmin tew, għat ma nkunu mitlufin. U għana kollox dik Ġunone, iġġibru ħazat bħat-tfal. U x'qatt tagħmel magħna Bakku u Nettunu dak il-bal. Tlaqna ħbieb, imxu ħammorru bajta waħda l-għalija, imxu nifqaw bib l-najdra għaġarejn u l-ġgantija. Kif? Sampa, ġaset ħallina, ibqa' magħna mqar 6 xhur. U tagħmel il-mirakli biex gżiritna bil-ġid tfur. Diġà tela fuq il-ġifen. Imma raħet ixajrilna. Ċaw, San Pawl, il-vjaġġ tajjeb. U bil-ħadd iżix tikbilna. Issa ddew xi 5 snin mindu konna sellimnilu. Wasal ġifen. Alla tiegħi, qegħdin jgħidu ħanxruwielu. U moxo, riti ħallejna, għax ma qaċal kollox f'postna. Kieku għex kontent fil-paċi, kieku rasu għada f'posta. U jien smajt li tajċ kem kiteb it-trisbieħ b'kemm il-talima. Lil-ta' Efesu, Korintu, l-inna magnof skartolina. Għandek tajt, dak u li tieħu ta' kem tagħmel karità. U rrid iwebbes rasu, imma issa ara x'ħa. Ħbieb dik kienet il-poeżija Pawlu ta' Tarsu mill-pinna ta' Treviżara.